PEN Malta hija għaqda tal-kittieba bi storja twila, iżda beruq friski f'pajjiżna. Miriam Kalleja Xo, il-Viċi President tal-għaqda, tkellmet magħna dwar il-ħtieġa ta' għaqdiet bħal PEN fl-iżvilupp tal-kittieba u għalhekk tal-kitba. L-għanijiet ta' PEN International huma li tippromovi l-letteratura u tiddefendi l-espressjoni libera. Tagħmel enfasi PEN International fuq dawk il-kittieba li huma persegwitati minħabba x-xogħol tagħhom u li forsi fil-pajjiż tagħhom isofru tortura u anke ħabs. PEN International taraf ukoll li kull pajjiż għandha l-bżonnijiet tagħha. Pereżempju f'Malta narfu li għandna nipproteġu l-lingwa u li għandna senarju ta' bilingwiżmu. Wara dak li ġara lil Daphne Caruana Galizia kien hemm ħafna kittieba, ġurnalisti, artisti, cartoonists, artisti oħra li ħassew li għandhom bżonn għaqda li tipproteġihom. Meta bdejna nitkellmu fuqha kien hemm persuni li bdew jitkellmu ma' PEN International biex ikonna ċentru PEN f'Malta. Kellna bżonn ħafna appoġġ minn artisti u ġurnalisti Maltin kif ukoll artisti mhumiex Maltin imma li jgħixu Malta. Però kellna nkunu ċerti li kien hemm appoġġ biżżejjed. U konna nafu li kważi kull pajjiż għandu ċentru ta' PEN u allura kellna naħdmu u ħdimna ġifieri sew biex ċentru PEN ħadna l-akkreditazzjoni f'inqas minn sena. Fil-prattika aħna naraw li kull awtur għandu l-vuċi tiegħu sewwa, ġifieri irridu nkunu ċerti li min irid jikteb jew min irid jagħmel l-arti tiegħu jew min irid jitkellem ikun jista'. Ġifieri aħna nipproteġu, naraw, ninvestigaw li m'hemmx ċensura, naraw xi problemi hemm u nagħtu vuċi lil min m'għandux. Nixtiequ nlaqgħu gruppi ta' artisti differenti biex inkunu nistgħu nitgħallmu minn xulxin u l-qudiem nixtiequ wkoll niltaqgħu ma' pubblikaturi biex naraw x'inhuma l-problemi f'dan is-settur u kif nistgħu nsolvuhom flimkien. Fost l-għanijiet li għandha PEN Malta huma dawk li tixtieq tagħti vuċi lil min m'għandux. Pereżempju qed nippruvaw niskopru jekk hawn xi refuġjati li kienu kittieba jew ġurnalisti biex ngħinuhom jerġgħu jkollhom il-vuċi tagħhom. Fix-xhur li ġejjin nixtiequ niltaqgħu ma' bosta entitajiet biex nifhmu x'inhuma l-problemi tal-kittieba, ġurnalisti u artisti oħra f'Malta. Nixtiequ niskopru x'inhuma l-problemi speċjalment fejn għandha x'taqsam il-libertà tal-espressjoni, iċ-ċensura u l-protezzjoni tal-lingwa tagħna. Kittieba jistgħu jmorru fuq penmalta.org u jsibu l-formula online biex jissibħu ma' PEN Malta. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.